Tħabbret it-tieni edizzjoni tal-Islands Cleanup, kampanja nazzjonali ta' tindif li tistieden lin negozji, NGOs u organizzazzjonijiet oħra biex jingħaqdu jipparteċipaw fi cleanups f'żoni kostali u fil-widien madwar il-pajjiż. Din il-kampanja tnediet mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli flimkien ma' Project Green u Saving Our Blue waqt l-ewwel cleanup ta' din is-sena taħt din l-inizjattiva li saret fil-Bajja tal-Ġnejna. Fiha ħadu sehem l-impjegati mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża u Trust Payments. Din il-kampanja għandha lan li tqajjem kuxjenza dwar il-ħarsien tal-widien ta' żoni kostali u tal-ibħra flimkien ma' siti oħra ta' importanza naturali. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Elul fakkar li fil-waqt li diġà tħawlu 1400 siġra biex jimmarkaw l-isforzi tal-kampanja ta' tindif tal-2021, Project Green qiegħda fil-proċess li tħawwel 3700 siġra oħra skont ir-riżultati tal-edizzjoni tas-sena li għaddiet. Qegħdin inħeġġu lil kumpaniji privati u anke ħafna NGOs illi jinaqdu magħna jirreġistraw fuq il-website tagħna project.green sabiex jażlu li ma bajjiet u li ma widien iridu ingħatfu flimkien magħna. Għal kull tunellata ta' skart li ħankun qegħdin niġbru se nkunu wkoll qegħdin inħawlu żewġ siġriet fil-lokalitajiet tagħna wkoll. U spjega wkoll il-parteċipanti jingħataw it-tamir meħtieġ bħal ingwanti, basktijiet, vetturi tal-iskart kif ukoll istruzzjonijiet dwar is-sikurezza sabiex jiġi żgurat proċess ta' tindif bla perikli u effiċjenti. Il-Ministru Mirjam Dalli enfasizzat l-importanza li l-iskart ġenerat jitnaqqas, jiġi riċiklat, jerġa' jintuża u fl-aħħar mill-aħħar jintrema b'mod responsabbli. Qalet li fl-aħħar snin permezz ta' dan it-tindif inġabru aktar minn 2500 tunellata ta' skart mill-ambjenti naturali tagħna. Il-Ministru Dalli żiedet tgħid li l-kampanja Islands Cleanup flimkien mal-inizjattivi ta' aktar spazji miftuħa ta' Project Green u l-kampanja Saving Our Blue imorru jitfit mal-pjanijiet ambjentali, tas-sostenibilità, tal-ekonomija ċirkolari u tal-immaniġġjar tal-iskart li għandu l-Gvern. Flimkien dawn se jwasluna biex niksbu l-miri ambjentali ewlenin tagħna li jfissru ħajja aktar b'saħħitha u futur sostenibbli għal kulħadd.